Iċ-ċittadini kollha għandhom ikollhom fiduċja fl-istituzzjonijiet ta' pajjiżhom. Hekk saħaq il-President ta' Malta George Vella fid-diskors tiegħu meta l-Erbgħa saret it-tnedija tal-ktieb li jfakkar 25 anniversarju tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Verifika bl-isem State Audit in Times of Transitions. Fid-diskors tiegħu il-President George Vella wera l-apprezzament tiegħu għax-xogħol imprezzabbli li jsir minn dan l-uffiċċju u mill-ħaddiema tal-NAO. Huwa saħaq li f'25 sena ta' ħidma spikkat l-indipendenza ta' dan l-uffiċċju kif ukoll l-integrità assoluta ta' min qed imexxi dan l-uffiċċju. George Vella qal li matul is-snin ma kien hemm ebda akkużi jew suspetti fuq il-ħidma ta' kif saru rapports tal-NAO. Min-naħa tiegħu l-Speaker Anġlu Farrugia qal li dan l-uffiċċju matul dawn l-aħħar 25 sena kiber u żviluppa sabiex ikun jista' jagħti l-aħjar servizz lill-poplu kollu. Permezz tal-pubblikazzjoni ta' dan il-ktieb seta' joħroġ iktar fiċ-ċar il-ħidma li jagħmel dan l-uffiċċju, ħidma trasparenti u kontabbli. Huwa qal li l-NAO hija waħda mill-ftit istituzzjonijiet li tgawdi fiduċja kemm mill-Gvern kif ukoll mill-Oppożizzjoni. L-Awditur Ġenerali Charles De Guara min-naħa tiegħu stqarr li dan il-ktieb jindirizza numru ta' temi marbuta mal-awditjar pubbliku, filwaqt li ringrazzja lil dawk kollha li kontribwixxew biex ikun ippubblikat dan il-ktieb. Huwa qal li jinsab kommess li dan l-uffiċċju tal-NAO jibqa' dejjem fl-aħjar pożizzjoni biex iwettaq il-mandat kostituzzjonali tiegħu bl-aħjar mod possibbli u bl-iktar mod trasparenti, dan għaliex iċ-ċittadini ħaqhom l-aħjar servizz. L-editur ta' dan il-ktieb il-Professur Edward Warrington qal li f'dawn l-aħħar 10 snin Malta fakret numru ta' avvenimenti u anniversarji marbuta mal-Kostituzzjoni tagħha, għalhekk il-pubblikazzjoni ta' dan il-ktieb sar fl-aħħar żmien. Preżenti għal din iċ-ċerimonja kien hemm id-Deputat Speaker David Agius kif ukoll id-Deputat Nazzjonalista Darin Karabot.